3 snin ilu, il-pajjiż inħassad bl-istorja ta' Ramiro Mallija, meta ta' 19-il sena instab bla ħajja fil-kamra tal-banju. Ramiro kien maħbub ħafna għaliex wara li kien għadda minn sfidi serji f'saħħtu, meta kiber organizza ħafna attivitajiet tal-karità biex jgħin lil min u marit, għax kien jaf xi tfisser id-tbatija. Dan u dak li kien qalilna Ramiro fi storja ma' TVM News għax kien iħoss wisq il-fatt li ħutu sofrew meta hu kien marit. Għandi ġiex ħuti oħra dak iż-żmien issa din tlieta u dejjem mazzijiet jew nannit u ommi u missieri kas fuqi allura dejjem imwarbin. Hu Ramiro Tiago ta' 12 sena għadda minn trauma minħabba l-mewt ta' ħuh u bħalissa għaddej minn sfidi f'saħħtu b'kura li waslitu biex jkollu jmur fl-isptarijiet ta' Londra. Iżda minkejja li qed ibati minnu ġieħ, Tiago huwa tifel b'qalb ħelwa u moħħu biex jorganizza attivitajiet biex jiġbor fondi għal vulnerabbli, fosthom għall-istrina, b'attivitajiet ta' ħasil ta' vetturi flimkien ma' sħabu u beħ ta' ħelu. Fil-programm Kuxjenza minkejja li huwa tifel mistħi, Tiago tkellem dwar kif irid jibqa' jaħdem għal min qed ibati. Naf li torganizza ħafna attivitajiet inti għal karità, għaliex tagħmilhom dawn l-attivitajiet? Pal jgħinu lili, nejn lilhom. Tiago Merilis għada friska mill-ġerħa kbira li għanda wara l-mewt ta' bina Ramiro u spjegat kif xi drabi ma tifhimx għala kif minkejja li hiju familta għaddew mill-Kalvarju issa reġa' għandhom sfida oħra minħabba saħħet Tiago. Efim il-ħajja jibsaw, il-ħajja tkun jibsa, inti tiġġildilha, bħal kulħadd din fid-dinja, però bħal inti iż-żejjed, ħafna żejjed. Merilis qalet li iju żewġa Joseph isibuha diffiċli ħafna, speċjalment f'dawn iż-żminijiet ta' festi, meta jaraw is-sirġu vojt ta' Ramiro madwar il-mejda. Iżda qalet li flimkien qed jaħdmu ma' Tiago biex jibqgħu iħennu u jorganizzaw attivitajiet biex jgħinu nies bħalhom. Tiago huwa wieħed mill-protagonisti tal-istrina ta' din is-sena. Manager fil-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund Claire Mikallef Pule li ilha 15-il sena taħdem f'din il-fondazzjoni qalet li l-familji u individwi li jingħataw l-għajnuna isiru parti minn familta. Naturalment, huwa xogħol li ħalli impatt kbir fuqek. Inti mingħajr ma trid in-nies li tibda tiltaqa' magħhom il-pazjenti u l-familjari tagħhom issir tħobbhom ħafna, mhux jiena biss it-tim kollu nsiru nħobbuhom ħafna, isiru parti minn ħajjitna. Tiago u ħafna pazjenti oħra se jnaqdu flimkien għall-istrina ta' din is-sena li hija parti minn ħidmet l-Uffiċċju tal-President ta' Malta u li se tkun l-ewwel strina għall-President Miriam Spiteri de Bono. L-istrina l-għada tal-miliet hija festa ta' solidarjetà.